Mela, se naqraw mill-tieni epistola del Korintin, kapitlu 10. Issa jien Pawlu nnifsi nitlobkom bil-ħniena fġieħ il-ħlewwa u tjieba ta' Kristu. Jien li fil-wiċċ nidher li fostkom, iżda meta minix hemm kollni arja magħkom. Iva nitlobkom bil-ħniena li meta nkun fostkom ma jkollix għalfejn nagħmel dil-arja bil-qawwa li bija beħsieb li nkun sod ma' xi wħud li jaħsbu li aħna nimxu skont il-ġisem. Għax għalkemm nimxu skont il-ġisem, aħna ma nitqabdux skont il-ġisem. Għax l-armi tat-taqbid tagħna mhumiex tal-ġisem, iżda qawwijin permezz talla biex iġarfu il-fortizzi. Billi waqqgħu l-argumenti u kull gburija li tolli l-anfisha kontra t-tarif talla u njassru kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. U mħejjijin biex inrażnu kull diżubbidjenza meta l-ubbidjenza tagħkom tkun sħiħa. Tiftakru meta konna żgħar konna ħobbu nilagħbu l-ħaġa moħġaġa. Tafu x'inhi, pereżempju dil-ħaġa nista' nagħtiha għal kulħadd u xorta waħda tibqa' għandi. U mbagħad noqogħdu ninku daqsxejn xulxin ngħidlek ismi. Vera? Jew forsi ngħidlek għad il-ħaġa hija tonda, hija ħamra u tittiekol. X'inhi? Hemm min juża għajnejh, tittuża wkoll moħħok. L-tweġiba hija ta' dama. U allura l-lob jiena se nagħmlilkom ħaġa moħġaġa llum ukoll ta' importanza enormi. X'inhi dik xi ħaġa kulħadd għandu u kważi ħadd ma jaf li għandu. Dik kemm ilu jeżisti l-bniedem fuq l-art, kulħadd għandu waħda u tinbidel. U tista' tkun tajba jew ħażina, però il-massa kbira tan-nies aqas biss jafu li għandhom waħda u hija xi ħaġa tant importanti. Difatti dal-aħħar seklu il-Ġermaniżi kienu l-ewwel nies li invvintaw kelma bil-Ġerman tista' tivvinta kliem kemm trid, kemm taqqad il-kliem diġà jkollok. Il-kelma hija Weltanschauung. Weltanschauung. Ħarsa lejn id-dinja tfisser. Kulħadd għandu ħarsa jew għandu l-mod tiegħu kif ħares lejn id-dinja. Tajjeb, l-Ingliżi mbagħad ivvintaw il-kelma tagħhom world view. Kemm minnkom smajtu biha il-kelma speċjali world view? 2, 3, 4 ftit. U fuq hekk ħankellem kollu. Dil-ħaġa moħġaġa li ma jixraqx li tibqa' ħaġa moħġaġa. Idu nkun nafu li qiegħda hemmhekk u li l-koll kemm aħna għandna waħda. Għandna waħda li nistgħu nimpruvjawha, nistgħu intejbuha, però kulħadd konxjament jew inkonxjament, diġà li l-maġġoranza tan-nies inkonxjament jgħaddu minn ħajjithom omorhom kollu, tajjeb iħaddmu din il-world view u ma jafux illi għandhom world view. Tajjeb? U allura tajb nkunu konxi illi il-koll kemm aħna għandna ċerta filosofija partikolari kif inħarsu lejn il-ħajja, kif ninterpretaw il-ħajja, kif infissruha. Tajjeb? Il-koll kemm aħna għandna ċerta konċetti, ċerta ideat dwar id-dinja, dwar l-eżistenza tagħna, tal-ħwejjeġ ta' madwarna, tajjeb, din nsejħula world view. Tajjeb, kif aħna nirrelataw biħsibijietna mal-affarijiet ta' madwarna. Mela huwa l-qafas komprensiv u għal-framework ħanajdu hekk, tajjeb, il-framework illi jinkludi kollox sansitra il-twemmin bażiku, it-twemmin li jservi ta' pedament għal kull ħaġa oħra li naħsbu jew nagħmlu matul ħajjitna. Tajjeb, nistgħu infissruha din il-world view bħala iċ-ċappetta li fuqha iduru l-ħsibijiet u l-azzjonijiet tagħna. Kull ma nagħmlu u kull ma naħsbu tajb jiddependi fuq din iċ-ċappetta li aħna insejħula world view. Tajjeb? Qegħdin ngħidu mela li kull individwu
jinterpreta jew ifisser għalih innifsu il-ħajja, tajjeb, minn din l-istampa kbira tiegħu illi hu forsi kif żviluppa, forsi mill-ambjent ta' madwaru, jew mill-trobbija tiegħu, diversi influenzi illi l-kol kemm aħna tajjeb meta nkunu ċkejknin u mbagħad nibdew nsiru tfal u ġuvnotti jew tfajliet, nibdew l-individwalità tagħna tibda toħroġ u allura nibdew nifformulaw f'moħħna din l-istampa kbira illi bija ninterpretaw kollox. Tajjeb? Ħallidu qisu nuċċali illi l-kol kemm aħna nilbsu. Tajjeb? Jiena għandi nuċċali jekk ninżaw x'ħajjiġri qed narakom daħna. Tajjeb, kollha kemm aħna għandna nuċċali, jekk kemm ma narawhx, tajjeb u ma mmissuhx, dak in-nuċċali iġelna spontanjament inħarsu lejn ħajja kif jidher li jien. Pereżempju, jekk jiena li temm nilbes nuċċali b'tertuqa orange u nilbsu x'ħanara kollox? Orange. Għaliex? Għax dik il-world view tiegħi hekk tiddomanda. Skont li ma nuċċali li jibes, inta tħares lejn l-oġġett. Tajjeb, jekk jiena nġibilkom, issa hekk tidħol it-tuffieħa. Jekk jiena nġibilkom tuffieħa u ngħidilkom kif tħarsu lejha din il-tuffieħa. Well, it-tweġiba hija skont x'int. Skont x'int ħadd interpreta t-tuffieħa li hija oġġett komuni, tajjeb. Jekk għandek tifel imġewwa ħaw ġew u turilu tuffieħa, dik għalih hija s-salvazzjoni tiegħu. Għax teħilsu milli jmut bil-ġuħ. Tajjeb, jekk għandek xjentist u partikolarment botanist li għallu jistudja fuq dawn il-ħwejjeġ ta' frott u siġar u ħaxix u hekk, allura dik il-frotta f'moħħu ipoġġiha f'ċerta kategorija tajjeb ta' moħħu u jgħid jista' jagħmel analiżi xjentifika tagħha mingħajr ma jmissa. Rek inti tija lill-artist, l-artist kapaċi wkoll ħares lejha b'mod differenti bħala ċerta fannafjena sura tonda li jista' jabbina ma' ċertu surit oħra biex joħloq il-kwadru tiegħu. Difatti Paul Cézanne, l-artist famuż tas-seklu 19 Franċiż li ħafna isibuh bħala missier l-arti moderna. Paul Cézanne kien sikwit jgħid irrid naġġeb lil Pariġi bit-tuffieħ tiegħi. Minn pittur il ħadd ma rid jaf bih, tajjeb, kellu din l-ambizzjoni li l-kwadri, l-pitturi u kien pittar ħafna n-natura morta allura affarijiet tal-Ċina li jsibhom normali, tajjeb. Kull darba kien irrid naġġeb il-Pariġi li kienet iċ-ċentru tal-arti dak iż-żmien bit-tuffieħ tiegħi. U tħares lejn il-kwadri tiegħu, jiena rajt ġuħud minnhom f'mużewijiet ta' vera ġifieri, it-tuffieħ tiegħu ma jarafx lu tuffieħ. Ġifieri kellu l-interpretazzjoni tiegħu fuq it-tuffieħ. Kollha kemm aħna nħarsu lejn l-istess dinja u narawha differenti. Skont il-world view illi inti adottajt għalik innifsek. Ħafna minn nies tant huma ħażenin li laqas biss jindenjaw ruhom jaraw il-nuċċali li lebsin u wiex wieħed adatt u wiex wieħed korrett għalihom. Idealment il-world view tagħna twassalna biex naraw minn perspettiva vera u unita is-sinifikat kollu tal-eżistenza umana. Ġifieri meta jiena għandi world view tajba, dik il-world view ħatkun taqbel mar-realtà u ħatkun ukoll unita. Ma nistax jiena nikkontradixxi li nnifsi. Il-fema tal-Kristjan, Kristjan matur, Kristjan li il-fema tiegħu hija msejsa fuq l-iskrittura mqazza għandu world view kemm raġunevoli kif ukoll armonjuża. Ġifieri ma tikkontradixxix li anfisha. Ħantikom eżempju biex niftehmu. Però qegħdin ngħidu illi il-mod korrett kif il-bniedem imissu ħares ir-realtà ta' madwaru hija minn nuċċali tal-iskrittura mqazza. Giovanni Calvino pereżempju kien iħobb jirreferi għal Bibbja mqazza bħala in-nuċċali li Alla tagħna biex naraw sewwa.
Tajjeb għax mingħajr ir-rivelazzjoni tagħha, tajjeb nibqgħu ignoranti jew nibqgħu difettużi fil-fehma tagħna kif għandna ninterpretaw, kif għandna infissru il-ħajja ta' madwarna. Mela, meta nitkellmu dwar world view, għattilkom illi trid tkun fehma komprensiva anke ta' mistoqsijiet l-aktar bażiċi u l-aktar kruċjali, l-aktar importantissimi ta' ħajjitna. U ċoħe, tkun kapaċi li tirrispondi tal-inqas 3 mistoqsijiet b'mod adekwat. L-ewwel waħda, mnejn ġejna u għaliex ninsabu hawn fid-dinja. Dik l-ewwel mistoqsija bomba illi aħseb ftit u ara xi tweġiba qed tagħti għalek innifsek għal din mistoqsija. Mnejn ġejna u għaliex ninsabu hawn fid-dinja. It-tieni, xi ġralhom ħażin id-dinja u l-umanità. U t-tielet, kif nistgħu nirranġawhom. Hemm mistoqsijiet aktar importanti minn hekk? U nistgħu nżidu oħra x'se jsir minnha. Wara l-mewt, x'se jsir minnha? Nispiċċaw jew hemm tkomplija ta' eżistenza. Naħseb qegħdin tifhmuni kemm qegħdin nittrattaw, kemm qegħdin nissaraw ma' mistoqsijiet ta' bilħaq importanti. Jekk għandek world view batuta, allura it-tweġibiet ma jistgħux ikunu tajbin, ma jistgħux ikunu korretti. World view prevalenti llum li hija popolarissima u minn dejjem kienet popolari hija l-naturaliżmu. Wieħed naturalist kif iwieġeb dan-mistoqsijiet? Imbagħad ħanajdu aħna l-Kristjani kif inweġbhom dan-mistoqsijiet u naraw l-affarija differenza enormi bejn iż-żewġ perspettivi. Wieħed naturalist jista' jkun protestant, jista' jkun kattoliku, jista' jgħidlek jemmen falla, però fil-ħajja tiegħu ta' kuljum Alla ma jidħolx. Alla ma jidħolx. U allura għalkemm forsi bil-sin jisajlek ħaġa, bażikament wieħed naturalist jemmen li l-realtà hija dik li nara b'għajnejja fil-immiss bidejja. Dik hija r-realtà. U allura m'hemmx ħajja wara l-mewt, m'hemmx anġli, ix-xita ma jeżistix, Alla ma jeżistix, jew forsi hija biss idea f'moħħ il-bniedem, infernu ġenna ma jeżistux, huwa naturalist. Naturalist għalih l-univers huwa kaxxa magħluqa. Kaxxa illi m'hemm ebda ħadd li jista' jinfluwenza dik il-kaxxa. Okay? Carl Sagan forsi smajtu bih jgħid li l-univers huwa kull ma kien, kull ma hu, kull ma għad ikun. Naturalist perfett. Dak li naraw bajnejna, il-naturalist allura kif iwieġeb dawn il-mistoqsijiet? Allura l-mistoqsija minn ġejna u għaliex ninsabu hawn fid-dinja iwieġeb mingħajr tlaqliq li aħna prodotti ta' atti bla doċċ u aċċidentali tan-natura. U m'għandna ebda għan reali, m'hemm ebda skop reali, m'ebda skop sinifikanti għal bnedmin il għaliex aħna ġejna minn amiba, minn ftit ħmieġ fil-bidu, dak huwa naturalist. U jekk issaqsih xi ġralhom ħażin id-dinja u l-umanità jgħidlek li aħna maħniex qegħdin nirrispettaw biżejjed in-natura kif suppost. In-natura qegħdin neqirduha. U għattilet mistoqsija kif nistgħu nirranġawhom jgħidlek li nistgħu nirranġaw id-dinja, insalvaw id-dinja bl-ekoloġija u bil-konservazzjoni li dun dossieba u ma niġsux li huwa vera as far as it goes, però hija adekwata, hija biżejjed li tħajtek. U hemmhekk hija l-bużillis għaliex naraw illi din it-tip ta' world view, il-world view tan-naturalist illi keċċa l-alla l-barra, illi is-sopranatural huwa naturalist. Is-sopranatural li dak li hemm lil min-natura, tajjeb, xi ħadd minn għadu kif talab u indirizza lill-Alla li huwa l-ħalliq ta' kull ma jeżisti, ta' kull ma jidher u kull ma jidirx. Għal-naturalist dak li ma jidirx ma jeżistix. Tajjeb, allura din il-filosofija, din il-world view ta' ħajja tnissel allura ħafna żbalji oħrajn. Tnissel pereżempju ir-relattivizmu
morali. Xiġifieri. Kont nitkellem ma' persuna il-ġimgħa l-oħra stess u ġie id-diskors fuq id-divorzju u għamilta ċara li l-żwieġ għamlu Alla u għandna nonorawh u l-mewt għandha it-temm dak iż-żwieġ. Għalt li jien personalment hekk nemmen bħalek. Imma l-ħaddieħor minix ħan indaħallu. Ma nagħmlu għax qegħdin naraw hawnhekk. Qegħdin naraw illi kif nifhimha jien tajjeb għalija. Imma mhux ħan indaħal ħaddieħor x'se jagħmel bħajtu. U allura qiegħda tiċħad jien hekk kattila. Għattil inti qed tiċħad allura li hemm Alla li tagħna liġi ugwali għal kulħadd u li tot għal kulħadd. Dak huwa relativiżmu morali. La darba aħna ġejna accidentali, min huwa int li tindaħalli kif għandi nġib ruħi. U min huwa int biex li l-ġelni nieħu d-deċiżjoni mhux l-oħra. Mela, n-nuċċali l-bih libsin jinfluwenza mbagħad il-bqija tal-imġiba u tat-twemmin tagħna. Dit-tip ta' filosofija, naturalizmu, tajjeb, meta inti warrabt il-Alla, allura nafu illi inħolq ukoll dak li nsejħulu l-eżistenzjaliżmu. L-eżistenzjaliżmu jgħidlek illi l-ħajja bla sens u allura int personalment responsabbli biex tagħti sens il-ħajtek stess. U kif li trid li jogħġbok. Anki trid tagħmel suwiċidju jekk taħseb illi bis-suwiċidju tiegħek ħajtek saret bis-sens, għamel hekk. Il-seklu 20 illi nissel dawn il-filosofiji, il-pragmatizmu per eżempju. Illi jiena nagħmel dak li jidirli qed jaħdem, dak li huwa effettiv. Tajjeb, u dawn l-idejat infiltraw anke fi knejjes evanġeliċi llum ġurnata. Mhux biss fiha personal tagħna fi knejjes evanġeliċi. Għaliex tafu daqsi f'ħafna xi knejjes evanġeliċi tidħol u tara li għandhom letteralment teatru bil-palk u bil-istrumenti tal-mużika għaliex jafu illi n-nies barra biex jiġu attirati għall-Knisja għatihom show, għatihom kunċert, għatihom divertiment u jirrispondu. Pragmatizmu, dak li jaħdem, dak li huwa effettiv nagħmluh. X'importani x'tajt l-Iskrittura fuq dil ħaġa? Illi Alla għandna immu skont kif jgħidilna u mhux skont kif jidhirli jien. Il-world view tagħna allura taffetwa kollox, letteralment kollox. Ħa naraw sa min-naħa tal-Kristjan kif iwieġeb dawk it-tliet mistoqsijiet kruċjali. Il-Kristjan huwa mdawwal mill-perspettiva illi taħ l-awtur ta' kollox, Alla nnifsu. U allura għandna ċerta erf mod li jiena bi grazzja tajjeb illi l-ħaddieħor m'għandux. L-għu mistoqsija, mnejn ġejna u għaliex ninsabu għan fid-dinja? Aħna l-ħolqien talla. X'differenza? Vera, mill-li ġejna b'kombinazzjoni mix-xejn b'evoluzzjoni għamja. Aħna l-ħolqien talla maħsuba biex nikgvernaw id-dinja f'xirka mal-ħalliq tagħna. Għalhekk għamilna Alla bil-bidu net. X'nuċċar differenti da? Jekk inti ta' bilħaq temmina din, kif ħadd interpreta l-bqija tal-ħajja b'mod totalment differenti mill-paganu ġvera. It-tien mistoqsija xi ġralhom ħażin id-dinja u l-umanità, anke tifel ta' ftit snin imrobbi bil-katekiżmu illi l-Knisja qed tgħallmu l-Iskrittura jgħidlek x'ġara ħażin mill-Knisja aħna dnibna kontra Alla u konsegwentament id-dinja tagħna hija misħuta. Mikel barkiet li Alla fil-ħnina tiegħu ikompli għatina x-xita, x-xemx, l-ikel, l-bis u kotra ta' barkiet. Bażikament, id-dinja tagħna hija misħuta tkun l-art minħabba fik. Xewk liet nibbitlek. Bil-araq ta' ġbinek taħdem il-raba. Dik il-saħta minħabba id-dnub tagħna hija realtà
illi ma nistgħux niċħduha. U allura għat-tielet mistoqsija kif nistgħu nirranġawha d-dinja? Aħna ma nistgħux nirranġawha. Imma Alla beda biex jirranġa u għedna il-mux tal-li jirranġa tal-li joħloqa mill-ġdid. Għal darbuħraġ differenza ġvera. Alla nnifsu feda d-dinja kif dija bis-sakrifiċċju ta' ibnu. Ġesu qal fid-dar ta' Zakkew illi bin il-bniedem ġie biex ifittex u jsalva dak li ntilef. Il-naturalist, il-world view tiegħu hija blatama. Hija blatama. Hija xokkanti, hija sewda, m'hemmx futur fija. Għal Kristjan meta aħna wieġbu iva, kif ħan irranġaw d-dinja? Alla qed jirranġa d-dinja. Alla qed jirranġa d-dinja. Tgħid qed jirranġa daqshekk gwerra, daqshekk inġustizzja, daqshekk taħwit law fid-dinja. Żew waħda. Jekk tara l-karozza tiegħi barra li għandha fanal miksur, u tgħidli inti kemm inti traskurat, m'intix qed tindok rasa wara karozza, m'intix qed tieħu ħsiebha, u ngħidlek dik diġà għandi appuntament mat-tellar għalija. Jew mal-mekkanika għalija. Ma jfissirx qed nagħmel xejn, għandi pjan. Għandi pjan. U allura dan huwa proprjament dak li qed jagħmel Alla. Alla beda biex feda d-dinja billi irrikjamana lih innifsu, sejħilna lih innifsu, rebaħna lih innifsu bis-sakrifiċċju ta' ibnu. Ovvjament għal dawk illi jirċievu dir-rikonċiljazzjoni, illi jaċċettaw ta' tħabbib illi Alla wettaq fuq is-salib tal-Kalvarju. Imma wkoll Alla iwedna illi din id-dinja preżenti bil-ħażen kollha tagħha Alla qatt jifdiha wkoll mit-taħsir tal-korruzzjoni tagħha. Meta finalment Alla joħloq smewwiet ġodda u art ġdida. Sempliċement aħna nistatama li qegħdin nistennew li l-weda ta' Alla attwalment isseħħ u ċertament ma tistax tfalli. U allura bil-world view tagħna, world view biblika, tajjeb, aħna naslu biex nemnu fl-assoluti morali. U ċoħe kif ħanġibu ruħna, Alla jgħidilna. Alla li ħalaqna għandu l-jett u l-autorità fuqna l-koll li jgħidilna kif se nġibu ruħna. L-10 mandamenti huma sommari huma ġabra fil-qosor ta' xirrekjiedi Alla minna inkwantu l-imġiba tagħna. X'nistgħu nagħmlu, x'nistgħu ma nagħmlux. Allura aħna nemnu fl-assolut. Ħaġa jew tajba jew ħażina. Ma naqblux b'dal-argument li le ma jien hekk jidhirli li jekk jiena nista' nagħmel eutanasja dik ifhema tiegħek għax tindaħalli, ma nemmnuhiex dik. Jekk ħaġa hija ħażina għal kulħadd. Jekk ħaġa hija tajba għal kulħadd. L-assoluti morali. U għalla nemmnu wkoll fil-mirakli, l-univers mhuwiex kaxxa magħluqa il ħadd ma jindaħal fih. Alla li huwa lilien mill-univers għalkemm qiegħed fl-univers, għax huwa infinit fil-kobor tiegħu, Alla kapaċi għal mirakli. U allura wasalna biex emminna illi dik it-tarbija li twildet f'Nazaret hija liben t'Alla, Alla liben magħmul bniedem bħalna għal fidwa was-salvazzjoni tagħna. Nemmnu fil-mirakli, nemmnu fl-irxax tiegħu. Ix-xjenza tgħidilna ma jistax ikun. Imma dik hija xjenza ta' naturalist. Aħna nemmnu illi l-awtur ta' xjenza huwa l-awtur ukoll tal-mirakli. U allura nilqgħu il-mirakli bibliċi, nilqgħu ukoll id-dinjità fuq kull ħajja umana. Il-ħajja umana hija fiha valur suprem, u allura f'ebda mod ma nemmnu f'abort jew kull tentattiv kontra il-ħajja umana. U kon nemmnu fil-possibilità ta' fidwa personali li jien fil-qagħda miskina tiegħi Alla kapaċi jagħmel minni trofew tal-grazzja tiegħu. X'taffettwa il-world view tagħna? Aħna li nirraġunaw kull persuna, kull bniedem u minnu. Tajjeb għandu dan muċċali, għandu din il-fema fuq il-ħajja, kif jinterpreta l-ħajja. Il-world view tagħna taffettwa
kull qasam tal-ħajja. Jista' jkun il-politika, jista' jkun l-arti, jista' jkun kif issajjar, jista' jkun kif tħaddem il-finanzi tiegħek. Tajjeb, il-world view tiegħek tiddetermina inti x'ħad tkun ħali, inti x'ħad tkun ammil, jew intix se tkun amministratur tajjeb tal-finanzi illi Alla fada fidejk. Nistgħu nibqgħu sejrin hekk. Kif tħares l-arti? Tajjeb, illum il-moda hija illi anke xi ħaġa maħmuġa u kera, illi ma fija ebda sens, illi ma fija ebda sena biex tagħmilha, tajjeb, dik hija xogħol ta' arti. Niftakar, mhux darba jew tnejn illi kull meta nsifer jiena nipprova mmur fil-mużewijiet u ħafna xogħlijiet illi huma letteralment koroħ. Ġifieri jekk narmihom għada filgħodu wara l-bib ta' barra tiegħi, tajjeb il-kennies jitqażżis jiġborhom biex joħodhom il-miżbla. U qegħdin dawn riklamati bħala opri tal-arti. Għaliex? Minħabba l-world view ta' min qiegħed jarhom. Jekk inti temmen illi l-kruwa u l-ġmiel m'hemmx differenza bejniethom, allura kollox jgħaddi. Imma Alla li huwa l-awtur tal-ġmiel tefa' fina dak is-sens li aħna kapaċi narfu xi ħaġa sabiħa minn xi ħaġa kera u x'vera. Il-world view tagħna taffettwa il-moralità tagħna, il-mod kif inġibu ruħna prattikament kollox. X'inhi l-world view tal-Kristjan? Hija l-Bibbja kollha. Il-Bibbja kollha kemm hi, il-world view tal-Kristjan mhijiex sempliċement setta ideat li ju jeżerċita għal sija u nofs il-ħadd filgħodu. Qegħdin niftehmu. Il-world view tal-Kristjan taffettwah 7 ijiem fil-ġimgħa. 24 sija kuljum. Għaliex? Għax hija n-nuċċali tiegħu. Li jilbsu ħin kollu. Jiena nilbes in-nuċċali ħin kollu m'iniex konxu tiegħu, ħafna drabi nkun qed nagħmel ħafna affarijiet, li ċkan idea li għandu nuċċali fuq wiċċi. Qed tifhem? Imma intom ukoll għandkom dan nuċċali illi bih intom qegħdin tfissru il-ħajja ta' madwarkom. Qegħdin tilbsu ħin kollu avolja m'intomx konxi tiegħu. Il-kwistjoni hija din. In-nuċċali huwa wieħed tajjeb, huwa wieħed korrett, huwa wieħed jikkorreġilek il-vista. Verew le? Dik hija l-kwistjoni kollha. Alla tagħna nuċċali x'nilbsu. U b'dak in-nuċċal naraw ir-realtà kif jara Alla. Kif jara Alla. Pereżempju li din dal-omor tagħna mhuwiex kollox. Ma dan huwa biss l-għadba għall-eternità. L-għadba. Qegħdin fuq l-għadba tal-eternità. Kull Kristjan għandu world view u li jibgħas dan nuċċali. Il-kwistjoni wkoll hi in-nuċċali li libes huwiex maħmuġ u mżelleġ. Ir-raġuni la aħna niltaqgħu regolarment biex nistudjaw l-iskrittura flimkien u nsiru nafuha aħjar x'inkunu qegħdin nagħmlu, inkunu qegħdin naqbdu t-tixju u innatfu n-nuċċali tagħna biex naraw aħjar. Aktar ma ssir taf l-iskrittura, aktar ir-realtà tara kif ta' bilħaq, mhux kif jidhirlek int. Mhux kif taħseb int. Imma kif jgħid Alla li l-realtà u dik tagħmel id-differenza kollox vera. Il-world view tagħna hija l-iskrittura. Imma f'sens jarġa' aktar profond, il-world view tagħna hija Sidna Ġesu Kristu. Aħna rridu nsiru nies, Ġesu qal id-dixxiplu mhuwiex ogħla milli mgħallem tiegħu, imma d-dixxiplu wara jkun imħarreġ sewwa, wara jkun trenjat tajjeb, isir bħalli mgħallem tiegħu. U allura il-għan tal-Alla hu illi min uliedu qed jagħmilhom jixbħu lil Ġesu Kristu. Fl-imġiba tiegħu imma wkoll fil-mentalità tiegħu. Fil-mentalità tiegħu. Xi ħaġa li ta' bilħaq tibrilla kif kien jaħsibha Ġesu Kristu li kien
li kien ugwali malla ma għadx jaħfina dil ħaġa bħala dritt tiegħu, imma xejjen li nnifsu, batta li nnifsu, l-umiltà tiegħu. Il-world view tagħna hija Sidna Ġesu Kristu. Illi qal jien huwa triq, il-verità u l-ħajja. Trid ħajja reali, ħajja fl-ogħla sinifikat tagħha, Ġesu huwa dik il-ħajja. U allura f'sens profond u il-world view tad-dixxipli kollha tiegħu. Għaliex? Għax qegħdin naraw il-ħajja, anzi qegħdin nitgħallmu naraw il-ħajja u ninterpretaw il-ħajja u lilna nfusna mill-lenti tiegħu. Mill-lenti tiegħu. Ġesu pereżempju għadda minn post għal ieħor jagħmel il-ġid, jitħassar in-nies, iħobb lill-proxmu tiegħu. U x'vera. Dik hija il-world view li aħna rridu nadottaw kull ma jmur. Allura qegħdin ngħidu li idealment, ma nix qegħdin ngħidu kull Kristjan għandu nuċċali illi huwa korrett u li huwa nadif tazza fuċċu. Ma nix qegħdin ngħidu hekk. Kieku qegħdin ngħidu hekk, allura kull Kristjan naqblu flimkien perfettament. Perfettament. Mingħajr ebda xkiel, mingħajr ebda problema, mhux hekk il-każ. Min qasbis jaf li għandu dan nuċċali f'wiċċu. Irid isir konxju tagħha. Imbagħad jibda billi jirringrazzja l-Alla illi taħ in-nuċċal biex jara r-realtà. Imbagħad jibda biex inatfu. U kull ma jmur inatfu. U mhux jitgħażel. Idealment kull Kristjan għandu eħaddan world view biblika. World view illi Alla nnifsu tagħna tajjeb, però fir-realtà ħafna Kristjani ssibhom inkonsistenti. Issibhom illi qal kemm ilhom li konvertew sentejn, 3, 5, għadhom b'ċerta ideat tan-nanna nsejħilhom jiena. B'ċerta ideat illi dawn għax trabbew bihom, għax talmuhom minn dikun kienu żgħar, baqgħu aqas biss investigaw biex jaraw dal-idea tagħhom humiex bibliċi jew le. U jibqgħu għażiena laqqas biss jippruvaw li jaqraw il-Biblja kollha kemm hi. Jekk Alla tajjilna kollha kemm hi, hija kollha għalina. Ħafna Kristjani huma żanin. Ħafna Kristjani jibqgħu immaturi u skużaw l-espressjoni ignoranti appuntu għax ma jafux x'tgħallem l-Iskrittura. Mhumiex qed japprezzaw din il-world view dan in-nuċċali illi Alla tagħna biex nilbsuh. Allura ma nistgħux ikollna impatt fuq is-soċjetà meta il-world view tagħna hija tant dgħajfa. Ejjew nesiġu minn nfusna. Ejjew nkunu ambizzjużi biżżejjed biex l-ewwel nett nirringrazzjaw il-Alla illi tagħna world view korretta. World view korretta. L-ar ħaġa hija meta inti jkollok nuċċali illi mhuwiex tal-vista tiegħek. Tajjeb, kieku jinaqbad narmih mill-ewwel. Qed tifhem. Xemxi ma saħħanx aħjar bart minn ngħidu. Jekk mhux jaqdini, naqbad narmih. Imma Alla tagħna fl-Iskrittura mqazza nuċċali tal-vista tagħna biex jikkorreġilna l-għama spiritwali tagħna. Imbagħad ukoll irridu naċċertaw ruħna li l-world view tagħna hija msejsa fuq l-Iskrittura, illi attwalment hija msejsa fuq l-Iskrittura. Hija bbażata fuq il-kelma profetika. Li hija wkoll iċċentrata fi Kristu. Illi ħajjitna mhijiex mitlufa żlugata qegħdin nikkonċentra fuq affarijiet dettalji żgħar u qegħdin ninsew iċ-ċentralità ta' Sidna Ġesu Kristu. Pawlu għalija li ngħix u Kristu. U li mmut huwa għalih. Li ngħix huwa Kristu. Għandu jkollna world view li tkun imqawwija bl-Ispiritu Santu, u ċoħ illi kull ma jmur qegħdin nirfinawha, u tkun world view wkoll illi tispira glorja għal Alla Trinità. X'differenza tagħmel mela il-world view korretta tagħna? Li kollok world view korretta, x'differenza tagħmel?
L-għonet, ibda biex hija l-bażi li bija nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna ta' kuljum. U għaldaqstant hija immensament importanti. Bina ma taf, skont il-world view tiegħek inti tieħu d-deċiżjonijiet tiegħek. Tieħu d-deċiżjonijiet kif iġġib ruħek fuq il-post tax-xogħol, kif tagħmlu x-xogħol, bliema atteġġjament tagħmlu x-xogħol tiegħek. Tajjeb, wieħed naturalist pereżempju, wieġbek, jilla naqla l-paga. Allura jallarga, huwa traskurat, huwa responsabbli għaliex għax għalih, laqwa li għalla paga. Dik hija l-world view tan-naturalist. Il-Kristjan ma jagħmilx hekk. Kristjan jaf li Alla taħ ix-xogħol bħala sejħa, bħala vokazzjoni biex dak ix-xogħol jonoraħ u allura jagħmlu qisu lil mulħej u mhux lill-bnedmin biex joġob il-bnedmin. Differenza enormi. It-tieni differenza li tagħmel hija illi il-world view hija r-raġuni għala ġġib ruħek mod u mhux mod ieħor. Pawlu l-Apostlu fil-qari li qrajna jgħid vers 3 li għalkemm aħna nimxu fil-ġisem, aħna ma nitqabdux skont il-ġisem. X'qed jgħid hawnhekk? Għalkemm nimxu fil-ġisem, aħna għandna ġisem fiżiku bħal bqija tan-nies, vera? Bħal bqija tan-nies. Kulħadd għandu ġisem fiżiku. U f'din dinja ngħixu f'ġisem illi tista' tmissu u taraħ. Għalkemm nimxu fil-ġisem, ma nitqabdux skont il-ġisem. Ma nġibux ruħna bħal nies mitlufa illi jekk xi ħadd weġġaħħom l-idea tagħhom hija li xi darba oħra ipattu ilhom. Vera u le, ma nimxux skont il-ġisem. Aħna nemmnu li Alla huwa l-imħallef ġust illi eventwalment irott lil kull bniedem skont emilu. U allura inkapaċi nkun fil-paċi illi avolja ħadd ieħor jista' jweġġan, m'għandix għalfejn pattielu. Alla eventwalment jagħmel ġudizzju minnu. Ma nitqabdu skont il-ġisem għax l-armi tat-taqbid tagħna mhumiex tal-ġisem, iżda qawwijin permezz tal-Alla sabiex iġġarfu il-fortizzi. L-armi tat-taqbid tagħna. Ħafna drabi naqgħu biex nġibu ruħna bħal nies mitlufa. Bħal nies mitlufa. ċertu mor, ċertu naqqas ta' maħfra, m'għandux ikun. L-armi tat-taqbid tagħna mhumiex karnali, imma qawwijin. Huma armi li bihom aħna kapaċi ikollna fiduċja f'Alla illi ta' bilħaq joħroġna għar-rebħa. It-tielet differenza. Għala world view korretta għaliex din tfornina bil-qawwa u l-motiv ħalli nibqgħu ubbidjenti lejn Kristu. Come what may, jiġri x'jiġri. Nibqgħu ubbidjenti lejh. Aħna mħejjin, Pawli jgħid vers 6, aħna mħejjin biex inrażnu kull diżubbidjenza. Li mhux mitluqin mal-kurrent u nagħmlu bħalma jagħmlu ħadd ieħor. Imma ninsabu ippreparati biex nirresistu kull diżubbidjenza, kull tentazzjoni biex aħna immorru kontra l-liġi tagħna. Differenza oħra hija li bil-world view korretta inti tkun kapaċi kull ħsieb tgħaddih mill-passatur ħanajdu hekk tal-Iskrittura Mazza. Kollox jgħaddi le mhux kollox jgħaddi għalina. Mhux kollox jgħaddi. Dak li huwa ta' dannu għalina Alla jiġħadulna. Alla ma jridniex li nagħmlu ħsara lil nafusna. Imma dak li huwa ta' ġid għalina Alla jikmandah minna. U allura world view korretta tatik illi inti ma tkunx mazzun tibla kollox, kull ma jiġi għal rieħek, mhux vera. Mhux kollox huwa aċċettabbli, la. Mhux kollox huwa aċċettabbli. Għalhekk ħafna drabi nidru korroħ man-nies. Illa aħna nieqfu il-pressjoni tad-dinja, nieqfula. Ġesu stess qal il-ħutu. Morru intom għall-festa, d-dinja ma tistax tobodkom. Ma li tobodni, għalilhom. Għax jien nixed kontra tagħha li l-label tagħha huma ħsiena. X'world view dik. Pawlu jgħid l-istess ħaġa f'vers 5. Aħna nwaqqgħu l-argumenti u kull gburija li tolli l-anfisha kontra t-tarif tagħha u injasru kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. Kull ħsieb jgħaddi minn moħħna. Inġibuh skjaf
Da jgħaddi jew le. Mhux kull ħsieb li għaddi moħħi nifollowjah. Hemm ħsibiet tajbin, hemm ħsibiet li huma ħżiena. U allura world view korretta wkoll tgħinek tagħmel id-differenza kollha fiż-żmien u l-eternità. Mhux biss li tgħix ħajja onorabbli għal Alla fiż-żmien ma wkoll fl-eternità. Għaliex dak li l-bniedem jaħseb hekk hu. Kif taħseb hekk int. Hija xi ħaġa tremenda din. Kif wieħed jaħseb f'qalbu hekk hu. Jiġifieri, skont il-world view tiegħek dak int. U allura missirietna kienu jgħidu ejd li ma min tagħmilha u ngħidlek x'int. Iva. Sa ċertu punt iva. Ejd li ma min tagħmilha u ngħidlek x'int. Però aktar importanti minn hekk, ejd li x'taħseb u ngħidlek x'int. Ejd li x'taħseb u ngħidlek x'int. Ejd li l-world view tiegħek u ngħidlek intix fis-saltna talla jew barra mis-saltna talla. Taħmel differenza wkoll illi bija bil-world view biblika aħna nifmu lan l-iskop li għali ħalaq l-univers. Xi ħaġa tal-għaġeb li taġġeb il-kulħadd ikun jieqaf u jaħseb ftit. Tajjeb, ma tħass lejn il-kwikab tas-sema, lejn qamar, ix-xemx, il-ġmiel tan-natura madwarna. Għaliex dak kollu? Dil-world view biblika tagħtina punto di vista vera fuq id-diffikultajiet, fuq l-isfidi f'din id-dinja illi iva hija dinja imwaqqa fit-tnub. Mhix id-dinja kif ħalaq Alla. Bħalma ċertu pitturi famużi isofru ħsara. Mhux hekk għamilhom l-artist, mhux hekk għamilhom. Għandhom bżonn jiġu restawriti, vera? Qegħdin f'dinja imwaqqa. Però f'din l-istess dinja mwaqqa. Bil-world view tagħna nistgħu naraw l-affarijiet kif iridna narawhom Alla. U l-anke sempliċi tuffieħa illi bixejn. Iż-żejjed li jipproduċu tuffieħ fl-Ewropa jagħtuh il-ħnieżer. Mhuma xejn. Bil-world view biblika kapaċi din it-tuffieħa ssir meravilja għalik. U bħalma Paul Cézanne qal irrid naġġeb il-Pariġi bit-tuffieħ tiegħi. Bil-world view biblika tiegħek. Inti tħassen din it-tuffieħa u tara l-għaġeb talla fil-ħolqien tiegħu. Il għaliex min minna jista' jifhem din it-tuffieħa kif kibret. Min? Liema xjentist famuż. Liema. U għaliex is-siġa tat-tuffieħ tagħmel it-tuffieħ u mhux l-għeneb? Min qalilha tagħmel hekk? Min ikkmanda? Qed nitkellem hekk minn world view biblika. Vera? Il-naturalist ovvjament ħajkollu fehma totalment differenti. U għalhekk ma nix għalfejn niskandalizzaw ruħna illi n-nies mitlufa ma jarawx bħalna, ovvja, għandhom nuċċali differenti. Għandhom nuċċali differenti għal kollox. Il-tuffieħa kapaċi naqbada f'idejja jiena nara fiha l-meravilja talla u rrodlu ħajr ġenwinament qabel Nikola. X'differenza tagħmel x'vera. Fl-aħħar mill-aħħar world view biblika toffri tama. Ebda world view oħra ma toffri tama vera. Tama li ma titteżappuntax. Tama li twassal għall-eternità. Toffri tama ta' realtà futura. Sa dak il-jum meta Sidna Ġesu skont il-weta tiegħu jirritorna f'din l-istess dinja li diġà żar u qudiemu jidhru l-ġnus kollha. Intu jien ukoll. Sabiex nagħtu kont ta' emilna. U dak emilna ikun kollu r-riżultat ta' xiex? Tal-world view tagħna. Ta' kif ħsibnija. U għalhekk huwa importanti li aħna nkunu biżla, mhux Kristjani għażiena li nieħdu kollox for granted. Imma li nkunu biżla sabiex nibdew naraw ir-realtà aktar u aktar kif iridna naraw Alla. Għax minn hemmhekk imbagħad dik ħadkun lajn, ħadkun il-fonti, ħadkun is-sors tal-emil tagħna, tad-diskors tagħna, ta' kollox. Da kollu nagħmluh
għal glorja u s-seba tal-Alla.